In-nuqqas ta' investiment tal-gvern fid-distribuzzjoni tad-dawl qed iwassal għal dbatijiet kbar fost il-poplu. Sostna dan ix-Shadow Minister għall-Enerġija Ryan Kalluse kif flimkien ma' Shadow Minister għall-Infrastruttura Joe Giglio indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet fejn fakru kif l-Awditur Ġenerali sab nuqqas sostanzjali fl-ippjanar u l-investiment kapitali kif ukoll fis-sistema distributorja ta' voltaġġoli. Ryan Kallus fakkar kif matul is-sajf li għadda u sfortunatament anke matul dawn il-ġimgħat qed qattaw il-jieli twal fid-dlams ħana wara kaġun ta' investiment mhux immirat u baxx wisq. Ryan Kallus insista li xi ħadd għandu mhux biss jerfa' responsabilità finanzjarja iżda dik politika wkoll kif filwaqt li t-temperaturi u l-popolazzjoni qed jiżdiedu l-investiment qed jonqos. Mingħati hawn Joe Giglio insista li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jitkellem dwar in-nuqqas ta' viżjoni u pjanar min-naħa tal-Gvern. U saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed jappella ċaru tont illi il-mod kif qed imexxi l-Gvern ta' Robert Abela huwa wieħed bla pjan u viżjoni. Joe Giglio semma kif dan qiegħed iwassal għal sens ta' frustrazzjoni fost il-familji illi ċertament jixir ilhom aħjar. Intant mistoqsim il-ġurnalisti preżenti Ryan Kallus qar illi matul il-lejl bejn it-3 u l-4 diversi lokalitajiet esperjenzaw tuħta dawl iżda sostna illi fuq il-website tal-Ene Malta dawn ma kinux immarkati u staqsa jekk dan il-ħabi hux aċċettabbli għall-Ministru Miriam Dalli. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista fakru wkoll kif ġimgħatilu Miriam Dalli qalet lil poplu illi s-sitwazzjoni tad-dawl mhux se tkun bħal dak li ġara s-sena li għaddiet. Iżda propju sal-lejl illi għadda stess u anke l-4 filgħodu kien hemm bosta residenzi bla dawl. Bekk id-domanda tiġi awtomatika. Min se jerfa' responsabilità għal dan kollu?